5 snin ilu Marija ħarbet minn dara, irnexxilha taħrab minn taħt idejn żewġa biex ħallit warajha snin ta' abbuż u vjolenza domestika. Btelqet b'tafuqa senduqa u minkejja li taħdem kemm tiflaħ biex tkun tista' tgħix, spiċċat tgħix f'garaxx ta' karozza taħt l-art. Iltqajna magħha f'garaxx daqs Gabuba fejn iddur tolqot ma' xi ħaġa fejn minkejja li Marija tipprova tnaddaf kemm tiflaħ taħkim għall-umdità eżaġerata. Ġisem basement garax ta' karozza waħda, fih il-neċessitajiet iwa ma kollox limitat. Kif spiċċajt hawnhekk? Il-kirjiet jien għaddejjem minn separazzjoni u l-kirjiet huma enormi, esaġerat. Tistax taqbad 900 paga u tħallas 700 kera. Impossibbli. Minkejja s-sitwazzjoni tagħha u minkejja proċess ta' separazzjoni li ilu jkarkar snin u li kissira, Marija taħdem biex taqla paga u tkun tista' ssostni lilha nnifisha. Fil-garaxx konvertit f'residenza, Marija ma tistax issajjar u minkejja li sħana għadha tibda tispikka arja tqila fejn permezz ta' fan wieħed tipprova tissapporti. Trid iżżomm luq bil-forsu. Inkella xorta tintela kollok namus. Sħan enormi, tinsix li qiegħda ġo x'imkien kull imkien magħluq. Moffa, esaġerat. Ġifieri ma tantx għandek alternattivi fejn x'tagħmel. Is-sajjar ma tistax, mela hawnhekk tista' ssajjar ħatorqod ġurriħa tat-tissier stess biex tinħasel tispiċċa taħsel kull taħsel l-art għax inkella ħatoħroġ barra. Fimt l-affarijiet ma tistax tgħix pratikament laqqas ventilation ta' xejn ma' kuljum timsaħ il-moffa, kuljum timsaħ l-umdità. Dan il-garaxx inbih lil Marija bħala residenza, b'servizzi ta' dawlu l-ilma kif ukoll kamra tal-banju installata, f'xhieda li s-sidin tal-proprjetajiet bħal dawn qed isibu li jaqblilhom milli jikru postijiet simili bħala garaxx. Fil-fatt, il-garaxx ta' Marija jinsab f'kumpless ta' garaxxijiet oħra b'dawk ta' maġemba li wkoll huma okkupati, f'każ minnhom jgħixu 4 barranin f'garaxx tal-istess daqs. Iżda dan hu biss wieħed minn ħafna oħrajn li soltu jibqgħu moħbija. Ftitu ma' dawk li jsibu l-kuraġġ jitkellmu dwar sitwazzjoni simili li jgħixu fiha, konxi minn riskju li jekk jitkellmu minflok min jitħassarhom isibu min ipattijilhom.